Mill-2013 li hawn Gvern Laburista permezz tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' investa aktar minn 153 miljun euro fi 42 proġett edukattiv. Dan tħabbar fil-ħarġa tal-ħadd tal-Gazzetta Kulħadd fejn intqal li dan l-investiment jinkludi bini ta' skejjel ġodda, tisbieħ ta' spazji ta' rikreazzjoni u modernizzazzjoni ta' skejjel antiki. Fost l-akbar proġetti hemm dawk tal-iskejjel primarji tal-Imsida u r-Rabat Għawdex kif ukoll inbnew skejjel ġodda oħra bħal l-Iskola Nazzjonali tal-Isport f'Pembroke, l-Iskola Medja f'Ħalkirkop, il-Primarja fil-Qawra, l-Iskola Sekondarja f'Ħaddingli u l-Iskola Primarja ta' Witilajn. Ġew immodernizzati wkoll diversi skejjel antiki bħal dik ta' Ħażebbuġ u l-Iskola Medja tan-Naxxar bi klassijiet, laboratorju u liftijiet ġodda. Gazzetta Kulħadd qalet ukoll li dan l-investiment massiġġ li minnu jgawdu tfal li jattendu l-iskejjel tal-Gvern ma kienx biss fuq proġetti skolastiċi iżda wkoll fuq diversi ċentri ta' ħarsin ta' tfal. Permezz ta' dan l-investiment waqfu ċentri għal ħarsin ta' tfal f'Birkirkara, Gżira u San Ġiljan kif ukoll ċentri ta' appoġġ għall-istudenti f'Bormla. Il-kulħadd irrapportat ukoll kif sar ukoll investiment fil-faċilitajiet sportivi fosthom dak tal-ground tal-futbol f'Santa Venera. Intqal ukoll kif Għawdex ukoll gawda minn tisbieħ u bini ġdid fis-settur edukattiv. Dan hekk kif il-kampus tal-Emkas ġie msaħħaħ b'lecture block ġdid u tisbieħ tal-binja preżenti filwaqt l-iskola antika fir-Rabat inbidlet fi-skola medja moderna. Sar renovar estensiv l-iskejjel primarji f'Tasannat, ix-Xara u x-Xewkija kollha mamra bi klassijiet ġodda u bosta affarijiet oħra. Proġett ewlieni kien ukoll il-bini ta' blok ta' xjenzi fis-Ser Emmejre Fallow Sixth Form li joffri laboratorju u klassijiet speċjalizzati biex isaħħu t-tagħlim postsekondarju. Fl-aħħar snin saru skejjel ġodda fosthom dawk tal-iskola primarja ġdida fir-Rabat u modernizzazzjoni tal-iskola primarja tan-Nadur. Apparti dan l-investiment il-Gazzetta Kulħadd innotat li hemm ukoll l-IDU Infrastructure Program li se jara investiment ta' 91 miljun euro fl-infrastruttura edukattiva ssir f'miet skola fuq perjodu ta' 13-il sena.